Iż-żmien li l-ħadd ma jsellem jgħaddi ħiemet bla ma jitkellem. Mal-medda ta' snin pajjiżna kien maħkum minn diversi qawwiet differenti li kollha ħallew f'pajjiżna arti li llum hija meqjusa bħala imprezzabbli. Sabiex jassiguraw li din l-arti li għandna miżmuma fil-mużewijiet u l-palazzi tal-istat tiqpa fl-aħjar kondizzjoni, fis-skiet tal-laboratorju tagħhom f'Bigi, ir-restawraturi ta' Heritage Malta jagħmlu xogħol kbir ta' restawru konservazzjoni. It-tnejn filgħodu l-istudenti li għandhom il-passaport ta' Heritage Malta setgħu jżuru l-proċess ta' restawr u nataw toma ta' xogħol metikolus li jagħti ħajja mill-ġdid lill-għexieren ta' pitturi kull sena. Lea Vella, studenta ċkejkna li attendiet għal waħda minn dawn is-sessjonijiet, setgħet tifhem aktar il-ħidma tar-restawraturi Maltin. Li jirrestawrawhom u jġibhom isbaħ. Li jagħmlu żeba u jagħmluhom fejn hemm l-abjad. Biex imbagħad dawk it-tikka terġa' tiġi biż-żeba. Kif qalet tajjeb Lea, il-pittura taħt restawr tgħaddi minn diversi fażijiet ta' xogħol metikolus li mhux kollu jolqot lajn. Il-pittura hija magħmula minn strati differenti, għandek is-support, għandek il-preparazzjoni u mbagħad għandek l-istrat pittoriku. L-iktar importanti huwa l-istrat pittoriku, ma jekk ma nieħdux ħsieb il-lejers l-oħra bażikament il-pittura nitilfuha. Għalhekk ħafna xogħol isir fuq wara tal-pittura. Dil partija il-konservazzjoni. F'ambjent ta' skiet taqta' u b'sikkina, ir-restawratriċi u konservatriċi ta' Heritage Malta komplet tispjega li ġala darba jitlesta l-konservazzjoni tal-bażi tal-pittura, ix-xogħol jimxi għal fuq il-wiċċ fejn wara li jitneħħa l-verniċ l-antik jibda jimtela l-vojt tal-pittura. Proċess li jieħu xhur. Jiddependi mit-tip ta' xogħol, jiddependi mis-sajż tal-pittura, dejjem għandek xhur u ġieli anka snin. Meta jkun hemm ħafna ħsar. Jekk tkollok pittura kbira li għandha ħafna partijiet neqsin, l-irtok ħajħodlok ħafna żmien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.